L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, l-MTA, flimkien mal-kumpanija Great Limited, żaru s-sit tal-Fosos tal-Furjana fejn l-erba se jkun qed jittella l-After Sun Festival. Waqt din iż-żjara, għatta rappreżentanti u l-partijiet interessati tkellmu dwar l-aħħar preparamenti għal dan il-festival filwaqt li qasmu l-entużjażmu tagħhom għal dan l-avveniment kulturali u ta' divertiment li huwa mistenni li jkun fost l-akbar din is-sena. Dan il-festival se jara s-sem tal-artist ta' fama dinija Robbie Williams, il-kantawtur Taljan Gigi D'Agostino u l-Malti Aiden. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Charles Manjon, qal li festivals ta' din ix-xorta huma xhieda tal-fatt li pajjiżna kapaċi jospita esperjenzi ta' livell għoli li jaqdu flimkien il-kultura, id-divertiment u l-ispirtu ta' pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Great, Mark Grech, irringrazzja lill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għas-sosten tagħhom biex jipprovdu atmosfera pożittiva fix-xhur sajfin.